Ellie il-Musical hija produzzjoni ġdida ta' Teatru Manuel mill-produttur kreattiv Antoine Farrugia b'kitba ta' Simon Bartolo, direzzjoni ta' Josette Ġapparra u koreografija ta' Warren Bonello. Jisimha Ellie, The Musical, u l-ispirazzjoni tagħha ġiet qabel il-Covid fil-verità. U l-idea kienet illi tinħoloq storja illi tiġi ispirata b'xi mod mis-songs tal-katalgu tal-Beatles. Ma tisnaqat kunu, jekk tittirnexxi fix-show business. Fix-show business, hey! Malta, tara! Kif nafu il-Beatles għandhom kanzunetti li huma ovvjament immortali u li huma jgħaddu wkoll messaġġ. The YMCB. Pratikament hija storja li tista' tiġri lil kulħadd u li isseħħ fil-familja, però di toħodna lura għaż-żminijiet tal-aħħar tas-sittinijiet, il-bidu tas-sebgħinijiet, fejn dak iż-żmien is-soċjetà kienet ħafna iktar miftuħa, ħafna iktar libera, kien hemm ħafna iktar affjettament bejn il-ħbieb, bejn il-familji u l-istorja tlaqqana partikolarment ma' tliet koppji għandek karattri distinti ħafna minn xulxin u fl-istess ħin li hemm sabaħ ħafna illi naħseb illi Simon irnexxielu jerġa' joħloq l-ambjent ta' familja ta' dak iż-żmien ta' forsi kif il-mara kienet f'relazzjoni ma' raġel dak iż-żmien. Ta' kif kien hawn diġà l-idea tal-flower power fejn kienet waslet. Aħna qegħdin nitkellmu fuq perjodu illi llum il-parti l-kbira ta' Malta, il-parti żgħira, tgħix fiha. Illi jiena fil-verità kont skantajt ħafna. Illi meta bdejt inkellem ċerti artisti biex jieħdu sehem għal dal-musical, malli bdew jisimgħu kif kienet ir-riċetta ta' dan-musical, issaħħru bl-idea li hemm dit tip ta' mużika li se tkun għaddejja l kollu. Għalseb wara jekk inti tista' tgħix il-perjodu u taraf kif aħna bħala komunità, bħala soċjetà, bħala familji konna ngħixu bejnietna f'dak iż-żmien. Żgur. Qedlek tibqa' xejn tissa. Ta' żgur għax kontra Sinjura Franka ħadd ma jista' jgħid xejn. Le mhux għalhekk, imma tlaqas biss tapprezza l-fatt li stednitek u kemm sajret u preparat għalik. Biex tidher ħelwa. Huwa musical letteralment għal kulħadd. Il-mod ta' kif illi minsuġġa u l-kanzunetti li hemm u l-mod ta' kif illi titla u tkun very happy u b'daqqa waħda tinżelu taf kif timmodula ruħha. Hija xi ħaġa li tħallik ma tikċans li toħroq dak żgur. Dan għal-musical se jseħħ ġewwa Teatru Manuel u l-ewwel rappreżentazzjoni se tkun fit-30 ta' Ġunju u tibqa' dejja sa' 8 ta' Lulju.